Matthew Buġeja huwa żagħżugħ ta' 20 sena li l-passjoni tiegħu lejn il-mużika sa minn età tenera qed waslu biex jikseb is-suċċessi. Ma dan l-istazzjon huwa rrakkonta kif beda jdoqq il-vjolin meta kellu biss 8 snin. Minn hemm kompla jinvolvi ruħu fil-qasam mużikali. Fil-fatt fis-sena 2021 huwa sar il-konduttur tal-Mużeja Orkestra, orkestra li bdiet fl-istess sena bit-tieli taqgħat mużika pop ma' dik klassika. Jiena oriġinarjament bdejt indoq il-violin ta' 8 snin, u mbagħad meta bdejt indoq il-violin bdejt vera toġobni l-mużika, bdejt nieħu interess fiha, u biż-żmien bdejt involvi ruħi fl-orkestri, u minn hemmhekk bdejt nara id-direzzjoni u bdejt induna li din fiha arti sabiħa. U mbagħad minn hemmhekk ovvjament beda l-interess tiegħi sew fil-conducting. Huwa tkellem magħna dwar l-impell li ġor magħha l-karriera mużikali tiegħu speċjalment fid-dawl tal-fatt li Matthew huwa wkoll student tal-liġi fl-Università ta' Malta. Matthew iddiriġa wkoll il-kunċert tal-lejlet l-ewwel tas-sena f'Għawdex kif ukoll l-ispettaklu tal-Festival tal-Logħob tan-Nar fost diversi avvenimenti oħra. Waħed mill-isbaħ momenti li kelli kien Goes on New Year's Eve li sar fit-ġimgħa ilu propju fih konna nagħmlu l-ċelebrazzjonijiet l-ewwel tas-sena ta' Għawdex u kien hemm attendenza kienet sbieħa ħafna u l-kunċert ħareġ sbieħ ħafna, juri kien hemm in-nies ħadu gost u la nieħdu gost in-nies nieħdu gost aħna. Meta mistoqsi dwar il-pjanijiet tiegħu għall-futur bit-tbissima qalilna li hemm bosta għanijiet għall-futur li jixtieq jara li jsiru realtà. Pjanijiet għall-futur bħalissa grazzi f'kollaborazzjoni ma' Mużej Orkestra għandna xi pjanijiet għall-futur. Ftit minnhom huma deċiżi li ser isiru u oħrajn nisperaw li jsiru realtà u li jimmaterjalizzaw fi żmien.